Ftit iktar minn satejn oħra u tibda t-Tazza tad-Dinja 2014. Din l-ikbar kompetizzjoni ta' futbol 32 tim se jkunu qegħdin ifittxu li jilagħbu fil-finali ta' Rio fit-13 ta' Lulju. Il-logħba tal-lejla se ssir wara ċerimonja tal-ftuħ li bħal dejjem mistennija tkun waħda protestaw kontra dak deskritt bħala nfiq esaġerat u fis-sigħat li għaddew Pulizija Brażiljana kienu qegħdin fit-toroq bilan li jevitaw xenn ta' vjolenza bħalma ġara fl-aħħar xhur. Ħafna qegħdin ipoġġu lit-tim nazzjonali Brażiljan li fdaru jolli t-tazza sitt darba għalkemm wieħed ma jistax jinjora l-isfida ta' timijiet oħra fosthom Spanja li huma ċ-champions ta' bħalissa. Għall-logħba tal-lejla f'São Paulo mistennija folla ta' 65,000 persuna. Il-vjaġġ lejn il-ground se jkunu jistgħu jagħmluh mingħajr problema wara li l-ħaddiema tat trasport għażlu li jirtiraw strajk maħsub fuq kwistjonijiet ta' ħlasijiet u tkeċċija ta' impjegati. Il-FIFA qalet li għal din il-kompetizzjoni diġà biegħet iktar minn 2,900,000 biljett għalkemm għad baqa' ħafna biljetti x'jinbigħu. B'kollox se jintlabu 64 logħba. B'dik tal-lejla tara l-Brażil jilagħbu kontra l-Kroazja u fl-ewwel logħba min se jirbaħ. Tekruna Brażiljana li għandha 25 sena u li jisimha Big Head tbassar li l-ewwel logħba tat-Tazza tad-Dinja ser tintrebaħ mit-tim ta' pajjiżha. Big Head għamlet l-ewwel għażla tagħha nhar it-tlieta li għadda meta kellha għażla ta' ħut imdendel ma' bnadar tal-Brażil u tal-Kroazja u għażlet tal-Brażil.